Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binky's Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Wara nofsinhar tajjeb eżies segwaċi tal-Kamra Sportiva li qegħdin issegwu dan il-programm tal-lum wara nofsinhar. Jekk illum stennejtu li ħaterġgħu tarawni indan b'wiċċ laskli ma nasibx li huwa l-każ, imma qabel ma nibdew nelaboraw l-ewwel qed infakkurkom li qegħdin f'xandira diretta min jixtieq jgħid tiegħu fuq il-Grand Prix illi għadna kemm rajna u t-tieni ħaġa naraw naqra is-sitwazzjoni kif spiċċat ġewwa Barcellona ftit tal-minuti ilu. Mela, Verstappen jerġa' jirbaħ, Lando Norris jerġa' t-tieni, Sir Lewis Hamilton l-ewwel podju staġjonali għalih fuq il-Mercedes. Dak huwa l-podju illi kellna ġewwa Barcellona. U mbagħad sort of ta' they came all by twos għaliex għandna Russell ir-raba' fuq il-Mercedes. Mbagħad għandna t-tnejn tal-Ferrari, Leclerc u Sainz, Piastri u Perez, Gasly u Ocon jalqu il-gradwatorja tal-punti. L-aktar dawra veloċi għamilha Lando Norris ħin ta' minuta 17.115 fl-lap 52 u ħajja ngħidu hekk l-aħwa. Il-15 ilu meta ltqajna fit-tmiem il-Grand Prix tal-Kanada jiena ħrixt ngħid illi kont indannat il għaliex tlifna tellieqa oħra. Illum erġajna ġejna t-tieni imma minix indannat u se nispjega għalfejn. Qabel xejn tajjeb ngħidu illi jekk hemm xi ħaġa illi nista' ngħid uffiċjalment takkomuna ċoe il-Lando Norris mal-idolu tiegħi fejn tidħol Formula Wieħed Damon Hill hija tluq diżastru. Jiġifieri, ovvjament ma ninsewx il-pole position tal-bieraħ, fuq dik tkellimna fil-blog post ta' wara l-kwalifiki, imma tluq Lando għandu minn Hill. Tluq diżastru. Russell irnexxielu japprofitta mill-bibla ħalla mill-fuq Norris biex jela il-Verstappen u minn hemmhekk Lando tilef mhux biss l-ewwel post, mhux biss it-tieni imma spiċċa t-tielet. Imma. U laqas waħad l-istrateġija llum għal min forsi qed jibda jgħid ħajwaħħal fl-istrateġija għaliex orajt għamilna 6 dawriet iktar minn Verstappen fuq il-rotop imma mbagħad meta qlibna l-medji konna perfetti. Konna qed innaqru sekonda punt 3.4 fuq il-max u dak il-ħin bdejt ngħid jaf illum nirbħu t-tellieqa. Kont fiduċjuż illi ser neħdu t-tellieqa llum. Imma x'ġara? Sfortunatament dan ma seħħx għaliex meta mbagħad morna t-ters rotop bejn li kien hemm xi karozzi li ridna naqbżu bejn li kien hemm xi opportunitajiet oħra li marru favur Verstappen u t-tellieqa intilfet hemm. Imma minix qalbi maqtuwa. Anzi, llum
kienet wirja tajba, Norris nifhem id-diżappunt għax li tiġi jerba' darbit it-tieni u tlieta minnhom tiġi viċin. Iwa, frustranti. Frustranti l-aħwa, imma ejja ma naqtamx qalbna. Hemm qegħdin, hemm qegħdin. Anzi, u jiena ntenni dak id-diskors li qed fiċ-chats kollha li qiegħed fihom jiena involut fejn tidħol Formula Wieħed. Il-ġurnata li nerġgħu nifirħu qiegħda fil-qrib. Għandna karozza li tista' tħabbata ma' Red Bull issa. Jiġifieri sitwazzjoni hemm bejna u bejnhom xejn iktar. Taf tiġi sitwazzjoni li tiffavorixxi lilna, imma minix qalbi maqtuwa. Illum tajna wirja tajba u fil-fatt Norris reġa' ħad Drive of the Day, reġa' ħal aktar ħin veloċità tellieqa, hemm qegħdin, hemm qegħdin. U infatti kif se naraw fil-iżjed il-qudiem anke fil-klassifika tas-sewwieqa iggwadanjajna t-tieni post issa. Hemm qegħdin, hemm qegħdin. Jien m'iniex qalbi maqtuwa wara tal-lum. Da Verstappen ma jistax jirbaħ dejjem. Il-ġurnata li jfalli u nifirħu aħna hemm qiegħda. Il-karozza qiegħda tajba ovvjament jalla x-xogħol ġo l-MTC jibqa' għaddej, imma hemm qegħdin. Hemm qegħdin. Rigward it-tieni McLaren Oscar Piastri mill-10 tlajna s-7. Ejja, riżultat pożittiv għal Oscar għamel dak kollu li seta, konna viċin li naqbżu l-Sainz ukoll imma ejja ma ngellux. Wirja tajba miż-żagħżugħ Awstraljan tliela oħra biex juri it-talent tiegħu hemm qegħdin. Biss ta' min ukoll jiġbed l-attenzjoni illi din hija ir-raba' tellieqa konsekuttiva li spiċċajna fit-tieni post. Volli xi ħaġa tajba fil-pakkett tal-McLaren hemm. U dan huwa il-ħames podju konsekuttiv jekk irridu nikkonsidraw anzi, is-sitt podju konsekuttiv jekk irridu nikkonsidraw illi ilna miċ-Ċina, volli rjaqna miċ-Ċina le. Tista' tgħid erba' Lando ġie erba' darbit it-tieni, darba Oscar u r-rebħa ta' Miami. Volli għandna nkunu sodisfatti mill-forma li għaddejjin bħalissa. Id-distakki ferq tkunu minimi, imma nerġa' ngħid. Il-ġurnata tal-McLaren qatt tasal. U rridu nkunu sodisfatti. Nies oħra lillum żgur huma sodisfatti huma n-nies ta' Hamilton, il-fanboys illi illum raw il-lidolu tagħhom jieħu l-ewwel podju tal-istaġun, mistħoq għaliex il-Mercedes komplew juru t-titjib, Russell ħankun onest. Wara tluq perfett li kellu diżappunta naqra, naħseb l-istrateġija li jaqrleb għat-tajr sibsin swietu qares. Voldiri, darba forsi l-istrateġija fil-kamp tal-Mercedes ma favoreġ il-George. Jiġifieri, imma naħseb li s-sur Wiċillu mandu l-fej jkun kuntent bil-riżultat tiegħu u naħseb xi għandu għalfejn igwar fil-fatt Hamilton jidher li wkoll għaddej minn forma tajba. Bħalissa, wara jom baġġaw it-tnej tal-Ferrari, tal-li anonima minn dawk li suppost kellhom ikunu il-number one challengers tal-team ta' Red Bull, Leclerc qabel l-idolu lokali Sainz tal-li fejn meta anke tara d-distakki ma naħsibx li 22 u 31 sekonda mir-rebbieħ huma d-distakki illi kienu qed jippretendu jekk daw verament iridu jisfidaw il-kampjonat. Kif ħsibna l-ewwel wieħed jien li se jiġri f'Monaco, imma fimni. Ukoll irridu nirreġistraw il-progressi tal-McLaren u tal-Mercedes f'dan ir-rigward u kif qegħdin taraw fil-grafika l-Alpin reġgħu tellgħu 3 punti oħra. Gasly qabel Ocon jiena fil-qosib li se jkun hemm naqtra bil bejniethom, imma fortunatament tat-tim Franċiż
bir-ritorn ta' Briatore wkoll din id-darba jidher illi is-sewwieqa għadu bil-għaqal u irnexxielhom idaħħlu 3 punti vitali oħra fil-klassifika tagħhom kif se naraw iktar il quddiem. Argument illi xtaqt niddiskuti llum huwa il-merkato piloti illi issa mbagħad fis-sejf se nagħmlu programm dettaljat għalih. Biss jien għandi domanda s-supporters tal-Mercedes. Ma nafx hekk forsi hawn xi ħadd li qiegħed isegwi il-programm tagħna llejla, imma jien għadni ma nistax nifhem din l-għaqda kollha fuq Kimi Antonelli. Issa jiena regolarment nara tliqa tal-Formula 2 ħalli għalillum ma stajtx nara il-feature race, imma jien għadni ma rajt xejn li jista' jiġġustifika l-għażla li se jagħmel Toto Wolff illi ipoġġi l-Antonelli fit-tieni siġġu tal-Mercedes is-sena d-dieħla u mhux il-Carlos Sainz. Issa, mhux qed ngħid hekk il għaliex huwa sewwieq tiegħi llum il-ġurnata, imma fl-2021 Piastri mill-ewwel tellieqa tal-F2 wera illi hu denju ta' siġġu fil-Formula 1 għaliex beda jirbaħ, beda jiddomina l-kampjonat u minn hemmhekk mara sab is-siġġu l-ewwel bħala riserva tal-Alpin u mbagħad eventwalment mal-McLaren sab postu fil-Formula 1. Jiġifieri jiena ma nafx, ma nistax nifhem din l-aġla kollha tal-Mercedes biex jipoġġu l-Antonelli hemm jiena kważi kważi dis-sena nħallih F2 kieku jiena l-Wolf, is-sena d-dieħla nħalli hemm nerġa' fil-F2 u mbagħad jekk ikun qed juri l-progress nibda ndaħlu bil-mod. Hemm sewwieqa li jistgħu jieħdu post is-Surwiċ li huma validi hemm Sainz. Issa mbagħad tkun xi strateġija jridu jadottaw il-Mercedes biss dina rid naqlaħħa minn fuq l-istonku ma nistax nifhem x'inhu jiġri f'dak il-kamp. Naħseb li qed jittieħdu deċiżjonijiet min-naħa tal-Wolf illi nistenna naqra aħjar minnhom. Mill-bqija tat-tellieqa m'hemmx ħafna xi tgħid ħanajdu hekk. Voldieri, Hülkenberg kien viċin li jieħu l-punti u spiċċa 11, Alonso 12, l-idolu lokali ieħor u l-kumplament m'hemmx ħafna tirrapporta milli hemm x'tirrapporta però il-klassifika tas-sewwieqa l-ġdida illi ukoll intellaw il-grafika hawnhekk qiegħda tara bidla jaħtfevoli ħafna. Lando Norris jitla fit-tieni post tal-klassifika tas-sewwieqa 150 punt il-bqija m'hemmx xi bidliet partikolari. Forsi Piastri jekk jiċċaqlaq ftit ma jagħmilx ħażin għaliex Russell qiegħed biss 6 punti il-bogħod u t-tieni McLaren għandna bżonna ftit ieħor il-quddiem ukoll. Jiġifieri l-bqija m'hemmx xi bidliet partikolari x'nirrapportaw f'dan l-aspett. Biss fejn tidħol il-klassifika tal-kostrutturi l-Alpin taqbes il-ħass daw it-3 punti li ġabu u issa it-Tim Stone jitla fis-seba' post b'8 punti il-bqija m'hemm ebda bidliet nirrapportaw. Issa inkomplu bit-triple headers, issa ġej it-tieni minn 3 tiġri li ser ikollna konsekuttivi għandna l-Grand Prix tal-Awstrija, trakka li ġeneralment il-McLaren dejjem tkun da tiffavorina u ifhimni fuq nota personali jekk tippermettuli dejjem nhar il-ġimgħa ħanara żmieni waħda minn tlieta qed nispera li ituni rigal jiena, mhux ir-rigal mhux it-tieni jew t-tielet ovvjament. Li nirbħu tellieqa, issa fl-Awstrija għandna rekord tajjeb. Silverstone kapaċi niġġielduha, issa naraw. Imma m'għandniex għalfejn naqtaw qalbna nerġa' ngħid. Il-McLaren hemm qiegħda u żgur mhux forsi illi l-ġurnata li nifirħu mhijiex qiegħda il-bogħod.
Mela, dak li kelli xi ngħid fuq it-telja għedtu, bħassoltu nirringrazzja lill-sponsors tagħna Binkies by Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzas ta' kwalità bi prezzijiet tal-but ta' kulħadd. Inħeġġixkom biex tużaw is-servizzi tagħhom u tal-kumplament tal-istabbilimenti li jirriklamaw fuq il-kamra sportiva l direttament tkunu qegħdin tgħinu lilna wkoll inkomplu intellaw il-kontenuti ta' livell. Hawnhekk ħanagħmel parentesi fejn ħanejt proset lil Wayne u lil Andrew tal-programmi li qed itellaw fuq UEFA Euro 2024, il-programm Żona Ewropea, u xejn qed jgħinuni ftit ukoll nieħu naqra break mill-soltu rażmatazz imma serħu reskom li fawwissu ħanerġgħu nibdew. Bisse għalissa spazju wkoll għal daw il-programmi tal-kampjonati Ewropej illi nħeġġixkom issegwu il għaliex qed ikunu interessanti ħafna, programmi illi bħalma se jkun dan minn hawn ftit ieħor se jkunu fuq il-YouTube channel tagħna daqsan tinsewx titlu tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi aħna noħorġu tista' tgħid minn żmien għal ieħor. Mela, il-ġimgħa d-dieħla il-video tal-Grand Prix tal-Awstrija probabbli se joħroġ recorded, ir-raġuni hija illi wis probabbli mhux se nkun nista' noħroġ dirett wara l-Grand Prix ta' l-Awstrija jekk speċjalment l-Ingilterra tagħmel xogħla u tirbaħ il-grupp il għaliex il-logħba eventwali tal-Ingliżi tkun eżatt wara t-telqa tal-Awstrija. Però il-video probabbli mbagħad noħorġuh it-tnej format irrekordjat. Ovvjament il-videos relatati il-kontenut relatat mal-Grand Prix tal-Awstrija se joħroġ normali bħal hotlap u hekk nirrinħeġġeġ ukoll nirringrazzja Velocity Sports Racing tal-videos illi wkoll qed jibgħatu s-sewwieqa tagħhom. Jiena issa naħseb ser naqafaw dak li kelli xi ngħid. Qedtu bħal dejjem forza McLaren u nerġa' ntenni. Illum riżultat tajjeb għalkemm Lando der frustrat, però għawwaqolkom supporters tal-Max. Il-ġurnata tagħna reġa' qiegħda fil-qrib, tibżawx. Take care! Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.